Il-qorti tal-Maġistrat iddikjarat li hemm biżżejjed provi biex 6 persuni jitqiegħdu taħt qatt ta' akkuża b'rabta mal-għejbien ta' anzjan minn San Vincenz de Paul li jum wara instab mejjed. 4 uffiċjali tas-sigurtà, kerer u infermier bdew għaddejjin kumpilazzjoni fil-qorti wara l-pulizija qed tixlihom b'involviment fl-għejbien ta' Carmelo Fino li kien sparixxa mir-residenza. Fino, l-anzjan ta' 83 sena, kien mexa l barra mir-residenza tal-anzjani tal-Gvern f'nofs tal-lejl ta' 28 ta' Ġunju ta' sentejn ilu, u nstab mejjed f'nofs tal-qa madwar ġimagħtejn wara. Fost l-akkużi hemm dik ta' qtil involontarju u negliġenza. L-akkużati huma l-infermier Rais Paul Xwiereb ta' 27 sena minn Santa Venera, il-kerer Jose Thomas ta' 45 sena mill-Indja, l-uffiċjali tas-sigurtà Jacqueline Kassar ta' 56 sena minn Ħalluqa, Thomas Zamit ta' 50 sena minn Ħattart li huwa wkoll kerer u żewġ uffiċjali tas-sigurtà, Ivan Dimek ta' 47 sena mill-Gudja u Emanuel Aquilina ta' 59 sena mill-Mosta. Is-sitta qed iwieġbu mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrihom. Carmelo Fino kien instab mejjed u fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni fl-14 ta' Lulju f'anqa taħt siġar fit-triq Ardala. Mill-awtopsja rriżulta li ma kienx hemm l-involviment ta' terzi persuni u l-mewta mhix waħda suspettuża. Quddiem il-Maġistrat Marcen Farrugia xied l-Ispettur Paul Camilleri li qal li fit-28 ta' Ġunju il-Pulizija tal-Għasa ta' Ħalluqa kienu infurmati minn infermier li wieħed mill-pazjenti f'San Vincenz ma setax jinstab. Fir-residenza kienet saret headcount fisswali kollha kif ukoll tfittxija fil-kappella u fl-inħawi ta' wara tar-residenza. It-tfittxijiet komplew mill-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili permezz tal-klieb u anke drones. L-Ispettur qal ukoll li Manżul ix-Xemx wieħed minn qraba tal-anzjan wasal fir-residenza u flimkien mal-Pulizija raw filmati mill-kameras tas-sigurtà li juru l-akkwata tax-xandba prinċipali tar-residenza ta' San Vincenz. Għal ħabta ta' 3:15 filgħodu fil-filmati l-anzjan intlema ħireġ mill-binja ta' San Vincenz jittawwal fil-kamra tal-uffiċjali tas-sigurtà iħares lura u wara jaqbad il-pass il-barra mix-xadba tal-ħadid li kienet miftuħa. Fuq barra tal-faċilità Fino ntlema mill-ġdid tiela lejn Ħalluqa bil-pass. Huwa ma baqax jidher fil-filmati malli wasal bis-Sweet Supermarket li hemm fl-Akwati.